Il-Gvern Laburista kien qed jaġġorna lil qattil ta' Defni Caruana Galizia bl-investigazzjonijiet u ma kienx qed jaġġorna lil poplu. Sostna dan id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami waqt li kien qed jitkellem fil-Parlament. Huwa qal il-Ministru tal-Intern u surreali għaliex il-liġi mhix waħda li kienet fil-programm elettorali Laburista jew li kienu jitkellmu fuqha il-kelliema Laburisti, iżda il-liġi li qed issir f'kuntest. Kompli l-Partit Laburista issa ilu 7 snin fil-Gvern li fihom kien hemm 4 Ministri tal-Intern u 6 Kummissarji tal-Pulizija. Beppe Fenekadami akkuża lill-Gvern li kien qed jipproteġi lil min erra lill-korp tal-Pulizija. Il-legat tal-Gvern u l-kollass tal-istituzzjonijiet u tal-pilastri tad-demokrazija fil-pajjiż fosthom tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Qal li dan l-uffiċċju huwa ineffettiv, pupazz u kompliċi fil-kriminalità organizzata li ħatfet il-pajjiż. Kien il-Gvern Laburista li kif kien elett keċċa lill-Kummissarju John Rizzo biex minflok ħatar kummissarju ġodda li flok servew fuq naħa ta' ċittadini onesti inqabdu fil-morsa tal-korruzzjoni. Dan wassal għal kollass tas-saltna ta' dritt fosthom il-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia fejn kellna kummissarju bla saħħa u intenzjonalment ħalla lil min kien responsabbli mill-Bank Pilatus biex jaħrab mill-pajjiż. Każ ieħor kien il-falliment tal-investigazzjonijiet dwar il-kumpaniji fil-Panama. L-istruttura li jagħmlu Konrad Mizzi u Keith Kembri huma każ kif isir il-ħasil tal-flus, iżda l-Pulizija Maltija fallew bil-Kummissarju tal-Pulizija intenzjonalment ma jinvestigax lil dawn in-nies. Id-Deputat Nazzjonalista qal li l-Pulizija fallit milli tinvestiga l-Power Station fejn hemm dokumentazzjoni li turi li Ministru tal-Gvern u Chief of Staff kienu se jieħdu 5,000 euro kuljum. Huwa semma l-ħasil tal-flus fil-beħ taċ-ċittadinanza, iżda anke hawn il-Pulizija ma investigaw xejn. Il-Pulizija ħallew lill kriminali jiġru barra, sostna Beppe Fenekadami, li kompla li issa qed ikun żvelat li l-persuna li qatlet lil Caruana Galizia kellu linja diretta mal-investigaturi li suppost qed jinvestigawh biex iressuh il-qorti. Għalhekk l-Oppożizzjoni qed tappella lill-Gvern biex tinħoloq formula sabiex il-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija issir bi qbil biż-2 terzi tad-deputati.